بريلانت دانس كل نهار ta' ġimgħa fi 8:30 dejjem fuq One. Il-Prim Ministru żar id-dar tal-anzjani The Imperial li saret b'investiment ta' 30 miljun euro. Din id-dar tħaddem magħha mal-250 ħaddiem u toffri standard għoljin u kura ġenwina għall-anzjani. Fi żjara tiegħu il-Prim Ministru seta' jinnota s-servizzi jingħataw f'din id-dar li jaqdu l-ħtiġijiet ta' residenti li jibqgħu jħossuhom parti minn komunità. Dr. Abela irringrazzja li tmexxija ta' din id-dar tal-anzjani u saq li l-Gvern se jibqa' jappoġġja dan it-tip ta' investiment li jżomm anke l-ogħla standards fid-dar tal-anzjani. Il-Prim Ministru irrimarka li din id-dar qed tindirizza wkoll ħtiġijiet speċifiċi għall-anzjani 176 kamra. Id-dar għandha qsima l-persuni bid-dimensja li wkoll qed jingħataw servizz dinjetus li bih jibqgħu jkollhom kwalità ta' ħajja aħjar. U wasosna wkoll fuq l-importanza tal-anzjanità attiva mhux biss fost l-anzjani li bqgħu jgħixu fl-bliet u l-irħula iżda anke fost dawk residenti fid-dar tal-anzjani. Iċ-ċermen tal-kumpanija li tmexxi din id-dar Edward Vella irringrazzja lill Prim Ministru għaż-żjara tiegħu u rrimarka li l-kumpanija tistinka biex tagħti l-aqwa kura imħabba u kwalità ta' ħajja lir-residenti. Għalli hu ta' sodisfazzjon kbira tmexxija tad-dar li jaraw li residenti kuntenti jgħixu il-ħajja fil-milja tagħha. Jakkumpanja l-Prim Ministru tul iż-żjara f'The Imperial kien hemm il-Ministru għall-Anzjanità Attiva Ġewwa Janabela.